jumejnilu fil-parlament il-Prim-ministru kommetta ruħu li jolli l-etat tal-pensjoni. Lorenz Gonzi ddikjara dikjara li għandassir hedma biex l-etat tal-pensjoni tintrabat ma kemmet jajxu aktar nis. Hidma sabiex biex sostenibilità tal-pensjoni jittu t-kompli tal t billi l-etat tal-pensjoni tintrabat aktar ma l fil-life expectancy. Wara li din id-dikjarazzjoni ħarġet fil ta' xandir, il-Prim-ministru ċaħat li għandu pjan li l età tal-pensjoni għalli għal-issa għada ma t l lebda deġiżjoni fil-wakt li indika li kull ħamesnin tritt analizi ta' s-sistema tal-pensjonijiet. Lorenz Gonzi għalu koll li anke għala li ta' tal-irtirar persona l-lu li tibqa fl impiek u tieħu pensjoni u paga. Fit weġiba l-partit laburista għalli li minn kull l li tijam l-issa Lorenz Gonzi fil-parlament il-primunistru kixef l intenzjonijiet Dan il-pjanta l gvern kixef minn kaj dwar il pensjonijiet suppost li tissir konsultazzjoni. Il-Partit Laburista għalliet ikompli ċar li riforma li prezeda Lorenz Gonzi fl-2006 ta' falliet. Temjajt li Lorenz Gonzi m'għandux il-kredibilta meħtieġa biex jitkellem fuq kompetenza fit